Min jipprova jdaħħal id-droga anki dik sintetika fil-ħabs se jarralu. Dan kien il-messaġġ skiet iżda importanti fġieħ is-sigurtà fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Fl-aħħar jiem fl-entratura tal-faċilità tpoġġa apparat magħruf bħala body scan li jara f'kull ħaġa li jkollu persuna inkluż kapsuli moħbija fl-istonku, fil-ħalq u anke fl-aktar partijiet intimi tal-ġisem. Dan l-investiment li sewa 2,200,000 euro ħapost metodi oħra ta' sigurtà tradizzjonali fosthom tiftix manwali fuq il-ġisem tal-bniedem. Dan l-apparat huwa ċertifikat ukoll bħala tajjeb għax l-ammont ta' radjazzjoni li jirċievi fuqu min jiġi eżaminat huwa minimu. Dan apparti li makkinarju bl-X-ray jistudja bir-reqqa oġġetti oħra li jkollu jġor miegħu min jidħol fil-ħabs. Id-Direttur Ġenerali tal-ħabs il-Kurunell Alexander Dalli spjega kif ma' 30 uffiċjal tħarġu fuq dan l-apparat. Għaw taħriġ speċjalizzat fuq apparat speċjalizzat u l-lum hija waħda minn dawk l-opportunitajiet fejn dan it-tamir modernissimu iddaħħal anke ġol il-faċilità u iva sar taħriġ u sa jkompli jsir taħriġ kontinwu fuq dan l-apparat u apparat oħrajn illi sa jiddaħħalaw ġew. F'kuntest li 85% ta' droga li kienet qed tinqabad dieħla fil-ħabs kienet sintetika, il-Ministru għall-Intern Michael Farrugia saħaq ukoll fuq il-fatt li fit ma' dan l-apparat hemm bidla fil-liġi li tindirizza sustanzi sintetiċi. Nistgħu jittieħdu il-passi kriminali kontra min jappuża li jipprova idaħħal affarijiet illeċti inkluż droga illi qabel parti minna ma kienitx meqjusa bħala illegali u allura il-messaġġ irid ikun ċar. Issa għandna l-apparat kollu, għandna il-liġi wkoll favur l-uffiċjala biex min jipprova jabbuża hemm il-liġi li jrid jiffaċċja. L-awtoritajiet tal-ħabs qed iħarsu wkoll lejn l-eliminazzjoni tal-plastik fil-ħabs, issemma wkoll l-investiment li qed isir fil-kameras tas-sigurtà u kif il-biċċa kbira minnhom se jinbidlu biex iġibu stampa iżjed ċara. Dan apparti żieda ta' żewġ karozzi ġodda li eskortaw priġunieri magħrufa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.